Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Għanibdaw jow għan intafaġġer ħarraf jeni biex nimla l-ħin u l-raf. Hello. Edin live. Hello. Għanna l-lum l-ewwel darba l-aħwa fl-studio sabiħ ġdid tana mizbuħ u moddi u kollox with the our blood, sweat and tears. Da kollu aħna minn jħġoj. Jien vera ġobni, għax intalt ħassejtek Soothing, le? a feeling of warmth. Warm, tu? Warm. Dakkax poġġejt l-ek fuq s-sġuat imboss. Ija, ndonajt, kien hemm xi naqra. Dik il-ħaġa. Taħsib li bdejt tisnu mal-li talt, imma U grazzi tal-li ġejt u l-għajt istedina. Jena jkolli najt li it's always a pleasure working with you. Same here. Bis-serja kollax. You Same talk here. straight away, dejjem game, dejjem tejna miskin. L-aħħar live show għatana għattuqot timbotta l-affarijiet tana ġifiri. Le, ma leġi, da xaħna rridu jieġi u koll ġifiri. Għamel differenza ġdida. Għanna u koll aħna maħna il-lum il-new edition ġifiri l-arbi senza frontieri il-fox Izrael taħna għawek Xejbin, vedda ħer, xafċiba, grazzi kolli. Xejbin, listen, Xejbin, proset. Thank you, taħiex. Il-fat li ġejt fil-ħin, għax inkwetajtni, għax Ejwa, ħasel li għajt. Il-limba kollox l-aħħar sekonda. Jiena tafx id-dajaqni jiena. Aħna għanna ħabta li ikonna ħafna affarijiet photo finish. Ma niflaħiex di il-photo finish li kollox l-aħħar sekonda u kollu inti ġejt kmini, jara. Inti tajjeb. Taf fis-7 nofs ġie. Jien qed l-kwart oħra nkunaw. Ejja. U 10 minuti wara kontaw, ġejt kmini. Jien kemm jista' jkun dem nifru nġiba mhux nġiba. Xeġiba, feħa ġiba. Għax le, xatt ġiba fil-ħin kont ngħid. Niġi I come in time. You come in time. You come when you're supposed to come. Fis-7 nofs nkun hemm. Da sekk, lesta, ku 7 nofs kullu fil-ħodu. Imma le. Fil-ħodu motu, issa mod ieħor. Għal min ma jafx hemm Xejbin, il-ħabib tagħna kittib ġdid għal Bite to Bacon, very good writer. Inti ħriġ l-ewwel darba tipo fuq l-stage, ma naħna kellna l-bajt biex ħallejnik toħroġ, inti bax ma bla CV tħalt. Le, CV kelli. Mux l-ekut 300 persuna kull xogħol, ma kelli CV. Kellek CV. Dekorat, le, imma ħareġ u faqal alla u bella ħlalla. Dekorat. U kienet intimidanti li tara 300 persuna qoddimek. Versus is-seba tas-soltu ifhem. Versus is-70. Għanna u koll imma pal kif tafu pal kull live show, aħna għanna kollegament speċjali ma' ħabib kbir tagħna. Palissa tinstab naqbiżi, ħabba li qed jiġri palissa fil-rati dal-affarijiet. Għanna ġol-uffiċċju tiegħu ġifier kollegament ma' ġeġe. Melejja daħħalni ħaddum ġejbi għaw nitkellmu jistadi fuq program ta' Marija De Filippi. Għana xala bibżobna bil-ħajja ta' Xejbin u l-ħajja ta' liħor. Għala kemm wara zobbu ta' vera. Għala zobbi, ħabba fink illum għala zobbi komplis. Dal-pressure kollu u taf li emminet wajja għalaw minn postu, imma he's confident li ħajib emmek. Baqa. Zobbi, jekk jaslu l-Consuelo, din darba panik naqla, nikxfu l-ħosem. Nikxfu l-ħosem, għal ġed nejt. Xetik xef. Nikxfu li lu jeddet prostituti russi li batom blura l-pajizom, jekk ma jlaqlux it-toqba ta' salmu. Nikxfu, ħadda sal nikxfu. Isma. Jilu jeddet ħab russi li batom blura l-Russja, jekk ma jlaqlux it-toqba ta' salmu. Jien blerajt u blismajt għajat uqt kwitinti, jisma pinni. Isma, ħallini naqra minnek, sawa? Jiena qabel ma ġejtaw, sawa, kelli mejda mimlija koku, drogi u seringi. Kontis li qiegħed il-ġenna, sawa? U bat qalu li, isma, il-ġoj ma jridx drogi jidru. Imma vera, le, anke. Mintat nis il-ġoj ma jridx drogi fuq il-mejda xed jagħmel, qed idoq fl-staff parties tas-sitta. X'żopp qed jagħmel? Aħna program clean. Daka inti tiddeċidi, inti tiġi
tikkollegaw u mill-qas ikollok id-deċenza toqgħod naddafna għal-mejda. Eżatt. Isma' Aħna klinaw, ilma il-bierek biss. Holy water. Biss. Diġa għanna li Ryan u l-Ġosmar jgħidunna l-reżijiet fuq il-television, ma nix bżon lilek, all right? Min Dubajtu Bacon kien program clean. Għandek 58,000 midimba follower fuq Facebook. Iva, imma għedin niprovaw nil-londerjaw l-image tagħna. Dak hemm Ricky għalija. Anka pedoflu. Mhux problema. Dak għamiltu diskas, Ricky. ċamiltu diska Ricky? Oh, Ricky. You've got that dicky. Ija. You make the girls licky. And it comes all sticky. Tajba, dik high five. High five, miskin. Oġbitu. Mela, ħana tu format zaħir, ġiviri, tal-nejdurkom, kif ħajkun il-format il-lum. Aħna diġas diskussjoni, relax, bejnietna. That's all it is. Nitkalmu fuq affarijiet kurrenti, fuq għal-ħajja, u ġast dana daħdi ħatkun darba fil-ġimgħa. Issa, hemm ukoll però live link għaddejja tal-Google Meet fejn intom tistgħu titlu fil-lobby. Tistennew hemmhekk u f'xi ħin u f'xi moment meta jfettilu l-spooner dal-ostja jiddeċidi iddaħħal lilkom magħna biex tipprovaw iddaħħu lili. Sewwa ġifieri hemm il-Google link, qabdu tlu fil-lobby u preparaw iċ-ċajt, preparaw l-omkom, anything that's funny, insomma. Di tajba, Di tajba ta'kom, oġbit. Ġara, x'inhi problema issa? Biddiltu l-istudio u mhux l-spooner, isek biddilt il-kċina u mhux ix-xef. Għara ma jbidlux li jirek sieħbi. Bidlu zaffax keman! Għara ma jbidlux li jirek. Imma le. Isma, nipreferi nara mara Chief Justice mill-raġel. Għankun għanes. Ek nejdlek jien ħaddafxa li bidlu l-kulur. Għaset tara minna safaċċata s-sepwana. Imma issa ġoj, għamil li sabiħ l-studio. Jena ġobni ħafna. Għazilna l-kulur, għana zilna l-kulur gris li jiġi il-kulur ta' qalbna. Jena. Dak kien l-iskop, ġifiri. Jena abjat, gris, iswet. Daw neutral colors. Neutral colors jgħġbuni ħafna. Ir-refurbishment, U għem naqra viola, kulur zopp il-ġoj u kol. Il-ras. Għandi domanda. Kif taf, toċ tajdli. Li jett t-prova tara l-affajiet inti kol. Jimma kelli għalfejn najt xej. Inti fuq dal-program ġejt u għattinna l xejt 500 marra inqas minn Ricky. So għadġi minn 500. Imma das Ricky ħat għatma wasal. Dik zgur. Bis emmek il-wit iż-żurri with babu għalleċ. Kollox ġab. Għaddu skid marks tiegħu. Vera fej, l-skid tant joqgħod jobrox u hekk l-kop. Emmek taħt fil-wit iż-żurri. Immismax inti tafu sew. Ma tindudax ġiri kollu għagrifu hekk daw kollha skid marks ta'. Skid marks. Skid marks mux tal-koko, xet najdu għal. Skid marks kun emmek bum. Ta' twapet u hekk tajdli inti. Il-burn marks. Burn marks, u. Isma meta jgħajtelfu 500, id-dundjani joddu imma jew. Mux għalek jgħajlek. Fimt? Imma kullħat gostiħ. Any female species counts. U kullħat gostiħ, kullħat jgħamil li jrid. Eżatt. U da kollox. Basta ma jgħamlu ksara lil dawk ta' madwarhom. Dik il-policy tal-ħajja. Agreed. Do what you want, but don't harm anyone around you. Agreed. 100% hekk għandha tkun. U xfiri aħna. Jiena għalek meta ġieli jabdu miegħek fuq il-programm fuq il-podcast insomma hekk. Ngħidlhom dement li mintkom xed tagħmlu ħsara għal xi ħadd. Voluntarily. Go for it. Tajjeb, Lester daħulu issa ħallini. Nistaw inkomplu bil-program. Esma, ġeġe, jiena bridem miż-żewweġ, all right? U biex nieħu daw l-affarijiet għandi bżonn, please, tini ċans, tox tikkok blokjani, għamil li favur u ħalli tinna nifs. Nixi ngħid thank you ukoll lil xejbin hawn. Għax aħna xejbin għena għal-refurbishment. Biex ġab l-ilma. Ija, mela, eżattu. Aħna minn Ricky għax taf kem dom biex tamtu. Vera, tax tal-ilna, selek. L-arbi ġab l-ilma. L-arbi ġab l-ilma. U l-arbi ena għal-refurbishment ġit naħfef, għax infatti t-tikħil għamlu l-arbi. Nofsok arbi, eżattu. Inshallah. Għalek nofsu l-est l-studio, għax nofsok bis arbi, nofs li ħor il-nofs Malti.
kull il-ġimgħa d-dieħla. Ġifri fawissu. Fawissu li fuq fis-sajf hemm iskala. Mela. Int onorevoli, x'taħseb oġbok hawnhekk x'ixdejlek? X'taħseb? Iva, oġobni, Greece biss. Tajjeb, le? Isek mor ġurnata Londra. Taf l-iktar ħaġa li dajna mhux binnek dik illi baxkaffa ta' warajk tgħid kemm iġġielidna jistejja u l-ispone. Tajt jien imur indoq Londra hekk imma għax taj li tagħmel Greece u M2 għandhom breakdown kbir hemmhekk qed ngħidlek bil-Prim Ministru ġit għandhom jew l-aħħar wet li tela da Stormer, disaster ġifieri. Kollox ħażin hemmhekk. Inti qed tiddoq Londra, imma inti ddoq ukoll ħafna f'pajjiżi Arab sewwet ngħid. Arab, Asian. X'inhu d-DJ name tiegħek f'pajjiżi Arab? Jihadi Joy? Jamal. DJ Jamal Joy. Jamal Disapolzara. Jina, joġobni da diski tal-bum bum bum ta' hemm diska ta' Gigi ta' full Gigi da' Gustino. Għandi waħda vera tajba, vera toġobni tiegħu. Waqt li nara Indiana Day, parila, nara Indianu għaddej, parila. Joġbok dik, toġbok. Ma nafx kux indunajt kontra l-Indijani. Da' sekkar Imurlura minn fejġej, parila, dak sekkat biljani. Ħadd ma ħajġibulek iżjed id-daġek. Il-ġej ta' ġejġu għal-fejja, da. U le dik saqsu li għafra, ma ngħidilek, illum forsi ngħidtax DMJ. Mhux għax jixroba ġifieri. Le, jien jew das kemm inħambel. Dak isimni propja John. Allura, marċ namlu John Joy, allura batlaw il-itra ġej u għamilta ma' ġej. Mux taħillek laqqas. Tajba. Għajdinna li l-ġej ta' Joseph Muscat. Għajdinna li l-Joseph għamilta. Joseph, Għaxberu. Ġej Joseph għamilta. ħanaħdu. Joseph and Mary u das. ħafna Marys. ħafna Jays. Għax jagħti l-ġoj ju. You give joy. Ma vera. Joy ġiet minn cocktail. Le, dak mort kien hemm posta slima u darba mort kien għandej staff ma kellux staff. Għatlu tidnejnek noqgħod wara l-bar u dak kien hemm drink tiftakar naħseb intkom tiftakar. Xizan tiftakru kien ħareġ għalx u bdejt inħaltu mal-Blue Curaçao. U x'son nisa bdew jiġġennu għalih u bdew jgħidu. A-drink. It's like joy. Mbagħad bdejt ngħid. Astia, this is gonna work. It's gonna work, u fimt? Għamlet kiddi drink għalajlek, ha? Jien darba bil-bleach provajta di Għam kien ġoj, mbagħad meta bdejt indu għamela ġej u ġoj. Ħadem ġifieri, ħadem. Isma' White spirits biss You bring me joy. Xejbin, jekk beħsibek jissaqsi daw id-domandi mur fuq il-podcast ta' John Mallija ta' aġenzja. Dak ieħor, isma'. Mhux għalhekk jagħtaw, imma Dekk iċċajt, illum ksibta li ħanajda di. Kemm John, kemm intkom, kemm Ricky. U daw il-podcast kollha li hemm, ġifieri hemm ħafna iżjed. Inkom għamiltu ġidbir lej s-soċjetà, ħanajlek jien. Għax qabel kien hemm tabu fuq ċertu suġġetti. Bis-saħħa ta' daw il-podcast, it-tabu telqet. Barra minn Malta tmur ħafna pajjiżi, da normali. Da ovvjament da talk podcast. Hemm podcast bil-humor, hemm podcast bil-seta. Imma they are podcast in the old kollha banglu differenti. Ġifieri dawn huma entertainment illum il-ġurnata. Hemm podcast li kunu interessanti fuq ċertu suġġetti. Ġifieri dawn huma importanti ħafna. Spoon! Ix-xer ta' JD intu għamlu? inti imma xut fil-bajt. Ara ma jfettillek xtaqsam tri oħra ġejdi. Ara ma jfettillek. Isma, ħanajtu wasla grazzi l-sponsors malajn. Mela, listenek grazzi kbira uħudu għadi, guys. Il-Gozo Creations għamlilna is-sajn ta' qoddim, ġi għamlilna l-stickers għawara, għalkom zon xi tip ta' signage. Isima minni kelmu l-Aron Gozo Creations bnidem bil-bajt fucking lista l-osti daw għat jiġu minnaw deċi ġifiri. Ġila mill-li xie flyer da, jow xie kien ta' veru. I would. Ija, Gozo Creative, they're good. Well done, guys. U dejjem naħdmu maħħom aħna. Grazzi l-online intimates, is-soltu li baqaw jituna susteni kolkom zon xie affarijiet naqa kinki in the bedroom, mitlu onlineintimates.com, għandhom l-affarijiet tal-Playboy, għandhom l-exclusivity, ġifiri, il-gear tal-Playboy, l-lingerie. Big time. Kif xal wicċu. Oh, daħalna sponsor ġdid, għanna reklam, l-Spooner għandu reklam.
U daħalna l-sponsor ġdid, dana speċjali u ħanamlu ġifiri palissa ma sibx tista taraħ, ixel wahda television xaħat, please, ħalli kun jistaw, ħalli l-ġoj kun jista jara. Bil-ħaq għandi dan remote Mill-uffiċju, jasal saw, titażel nassu mill-input u ekku kol forsi imma il-punt huwa li aħna u ekku għarati tiħir-ref proset. Għandi xidja di teknoloġija. Teknoloġija rażejda. Black and white fl-uffiċju. Bil-grundig, mux bil-grundig, bil-telefon kien hemm din għakem ġejna zbieħ. Imma, nishti aħna natu, sowa, grazzi kbira l-sponsor ġdid tagħna fej għanna dil-bicċa. Mela. Dal-boħra, axxjana l-oħra intu Jenu diħe, so għat nistenna l-ispun biex provajtella l-affarijiet. Għaleb fuq imela importanti. Fil-waqt qabel ma nkomplu nixtiequ nirringrazzjaw lill-hairdresser tal-Joy lil Marge Simpson tal-jaw nitċeċaru qabel dal-program. Jena, dajdu li xejn, jena anki dikinar fuq TikTok saqsuni how do you style your hair. Ħanamela? Tatamel. How you style? Għamela, xor. Kif tamela? L-ewwel ovvjament naħslu. Mbagħad intih blow dry. Ija? Mbagħad intih naqra towel dry u nerġa' intih bowl dry. Mbagħad naqbad naqra hair fiber powder. Nitfaw, nerġa' intih biex ikuman jiġi jekk jisni ħadd xokk. U nixxejpjaħ u nisprejjaħ u jiġi li jrid. Dikol jum! Għalla kikurtu fikri taw nofsa Isma jimma konċaw għal ma kont imsif għal Storm Harry. Imma niggarantilek li kon noħroġ xari ma kienx ċaqla. Jibqa l-istess ta' Ibes. Intek joġbok ġoj. Għandek bżon ta' tinaqra minn dal-powder fiber l-benneja Maltin, forse ma jgħafx il-periti għandhom bżon nikunu jgħamlu bieħ. Isma m'intix paċċa, tabat mal-ħaddiema Maltin. Ħanajdu grazzi. Ħanajdu grazzi. Mela, February sales 50% off Galdes Real Estates. Prezzijiet fenomenali. Duplex penthouses f'Għawdex bil-prezz ta' Twin Turbo Toyota Tercel b'cylinder head imtajjar. Xċuċu Morales għal bargains. Servizz onest minant il-King. Irre Zenja. Galdes Real Estates. Inpoġġu l-kelma dar ġo indardru l-alla. Cheap houses for me and for me. Tajba, ara il-ġoj mux għet jitħaqal. Għax jibza għal xolu, mux bħanna. Laqqaxxej. Ġoj għal-intom isma maħtom. Laqqaxxej. Le. Imma ġo ħel mill-libassa, mill-axar darba li ġejtaw. Zdidu lek il-fans jow xejn lek il-karriera ħana. Laqqaxxej, ħana jdek ħagġa. Jina għar li ġejtaw ksib li ħana la. Inkwiet. Xibta nitkeċċa mid-darwan. Sibta ħajkolli naqa backfire minnant il-publiku, ovvjament, kienet naqra, 99% really enjoyed it. Of course. U mux ħanitkellem ċarġ. Mux ħatitkellem ċarġ. Astimmaġina nis li bdaw jajdu li kemm oġobhom il-program. They had fun. To be fair, they kien one of the top. Nitkellem stejk, kien hemm 1%, ovvjament. Mux kulħadd jiddeja. U nirrispetta l-opinjoni tagħhom, ġifieri daw jekk jgħidbu, jiena nirrispetta l-opinjoni tagħhom. Ovvjament jekk jgħidbu kommenti qed jipparlaw fil-vojt. Le, inti għajt ma ġobniex. That's it, m'hemmx għalfejn toffendi ħadd boffendi ta' ġifieri. Jien qed ngħidlek meta tara daw topics fuq il-news u hekk. Kif kien hemm topic għadek kif semmejt issa. Eżattu. Ġiena ma naqbilx li xi ħadd jiġri hemm. Taq fil-personali. U jaqgħu fil-personali. Ma naqbilx xejn magħha daw l-attekki personali issa jkun xikun politika, futbol. Il-persuna m'għandux ikun attakkatu. M'għandi l-persuna u ta' madwaru m'għandhomx għalfejn jkun hemm attakkati. Ejja nġibu naqra rispett. Agreed. Rispett. Let's be human. Aħna rispettaw kulħadd. Issa, kulħadd jisbadja fil-ħajja ġifieri u kulħadd jaf xi ħaġa ma taqbilx magħha imma għajxix. Tibda taqlaw l għaxek u come on, say I don't agree u daqshekk waqaf. Finish u daqshekk agreed. Ma'kom stess għaddejtu minna u rajtkom. U jimma nibda ngħid imma alright, tiktbu. Iktbu, alright, we don't agree with you, imma mhux jaqlaw lek ma nafx għal xi xek, imma għajxin nitlu f'dak dettal.
U ma kulħadd jagħmel li jrid u baddaw l-affarijiet imma tsu they go overboard. Imorru overboard. Freedom of speech. With the limits għax ma tistax inti. Ma t-tweġġaw n-nies. Mox swessawla daqsik. Jien kif għattik ma jina To be fair, Fisma, kwinet ta' nuċalijiet, daw jiċemplu li għajdu li sejl sorjaw, nisajxlu nuċalijiet. Għax ġejt għanna. Wale, ma ta' dik il-ħagġa ta' Jienek għanu ħoda li ġejt għanna. Najlex. Mux għax ma naraw nuċali, ġviri, hitta minna bil-nuċalijiet. Hit bajna. Waħda ma tixtri għom fil-contact lenses, l-lum et jixtru nuċalijiet. Kuħad id-dej, ma. Ġillu nisa ġviri, għax għaddi ma kienx messaċ lejn nisa. Dik kienet messaġġ in ġenerali. Agree, do. Inti you're fashionable, you're very sports your glasses. Fashionable. Enid Blyton, fashionable. Kif għat insammu l-upselling? Sejta għal-nuċali, naħseb. Tal-dik, come on, Kunux razzisti, tkunu razzisti, tuħ ċans titkellem lill-armi. Kif għat insammu l-upselling? Inti għandek show ġej issa, le? Ix? Għandek show, upcoming show, le? Ejja, plagja. Eżatt, għalek bis, aħna tfajnija għalek di. Ejja, għandi event, nhar it-tnejn, Zafrar, lejlet il-festa, Joy Classics, looking forward ħafna. L-event sold out issa. Sold out jgħat? Ejja. Ma nistan mkomplu għazza. Għamaj ċaħġa, jena dort balla parties, għalajna bis-serjetà. Nishtiq najt thank you l-publiku, għax l-lum għandi kważi 47 sena. Li namel daw l-events. U mux kusċajto, għajt humble, għajt li relevanti man nis u jiwa jastax najt li wasalt fej wasalt wahdi, jina wasalt fej wasalt bis-saħħa tan nis. U jgħidlom thank you. It's the best thing to say. Blaħja reklam tajdlom thank you. Dort balla parties ħajtu daħlajta bis-serjetà kollha, il-buzz li kullem Joy Classics huwa fenomenali. Mux tistennewx ċajta, di bis-serjetà għedna id. Fenomenali. Sommu hemmek, that's Lesti. Chief Justice U kif għal ġeġen ti daqqejt Malta, daqqejt id-Dubai u għek, ġifiri literalment daqqejt id-Dubai, ġifiri it's a good one. Hemm joġobhom ħafna l-bum bum bum sewa, imma kif tħossok id-doq club mimli rġiel? Le. Irġilu ħabbis ikun hemm clubs id-Dubai. Tajlix għax espert, brother. Esma, ma semmejx. Kalma bqajt imbella. Mort Club Dubai u nara lajn nisa, tal-mor dak il-lajn ta' nisa, dak il-lajn ta' xaban nisa, 4,000 fil-lejl, 5,000 fil-lejl, iżda għallet nixu Mercedes. Daw il-għot għal-sitta xettara fejt imur il-flus. Xot mur, papi minn fuq dari. Għala fit-toqba tal-koko. Esma. Ma semmej ċeħġa, Lady Boys u għek ġviri. Le, mux Lady Boys. Merba minnom tal-bliħ, Imma jgħan nibqaw naqra fuq Dubai. Meta jgħid, xinu? Le, miktar nisa mill-irġil, Joy Clubs u. Le, kuna miktar nisa, anka l-aħjar pajis li rajt f'daw l-affarijiet kif daqqej Tokyo u daw barra qabel ma tidħol jgħidu kemm hemm nisa kemm hemm irġiel il-percentaġġ, pereżempju. Pereżempju jiksbu 70% ladies, 30% men. Jgħidlek hekk vera? Qabel ma tidħol, ġifieri tkun taf, ġifieri policy li jkun hemm iktar nisa mill-irġiel. Policy jkun hemm iktar nisa. Ladies u men. U bħala nisa tnajdu. Le, Japan, nasib. Nisa ta' barra minnaw. Nisa ta' barra minnaw, kulħadd solid, kulħadd fulon. Oh, Maximiliano! Maximiliano! We couldn't have been gone more bax namlu ċajna. Imma jina għandi domanda fuq Dubai għadni. Jina smajt, dil-Madonna Dubai Chocolate, xini parti mill-LGBTIQ di Dubai Chocolate? Dubai Chocolate, CB. Xil tabbi għet id-dakkalulu toħroġ il-Dubai Chocolate. U daħse. Parti minn xismu daħħom. Di ta' Dubai Toilets, majt bija. Dubai Toilet. L-wejja. Dubai Toilet. Kien hemm dar rapport fil-medja li daw ix-sheiks u senjuri ġo Dubai qed jorganizzaw daw il-parties. They are hiring these very famous influencers for these sex parties, sort of. U għat jużaw daw in-nisa bħala
toilet. Vera, Biex edha. Ma daw isma. Tipo Epstein's Island, sort of imma fid-desert. Imma weja, issa mux daqsek ketjaj taffaj, inti ġili. Ebstafa jiġiek, ebstafa? Ġili skwertjat fuqek mara, għax dik tikdiblek tkun edha, fil-verità tbull fuqek. Twipid kun edha. Guys, Isma. ibilawa, dak bewl. Primi mħallef. Bew tajja. Ikun xigun, jek ġili rajt naqra porn naħrax, ibulu ħafna fuq l-irġil, u vice versa, il-raġel ibulu. Iġviri, Allura, għalfej skwer, jommu skwer, nilablek jek kun għaddej f'nos wahda u tbull fuqek, mux ħatwaqqaf. Mela, fajnejja nibda nilabbu, fajnejja. Timija ħazin qalbi. Naqa iktar. Jina noqot hemm kieku naħseb noqgħod jiena easily. Jek tabbad mu fuqi. Umbat flok nħeċam, Loki! Mux naqabew, naqabew xini problema għalleċ. Id-doqġo pajizi jara pek bil-relax ġifiri. Clearly ma jinteressakx mill-human rights sowa. Le, l-ewel net ma tistax tiġġus fuqa. Le, jien indoq fejn, indoq ma nox nara. Jien qed ngħidlek għax smajt bih ir-Riyadh Comedy Festival, this is a serious question. Riyadh Comedy Festival. Dana hemm festival kbir eżaġerat tal-comedy li tal-lawħs is-Saudi. U kien hemm balla comedians, ġifieri qed ngħidu Kevin Hart, Joe Rogan, Louis C.K., daw il-kbarat, Dave Chappelle, Jimmy Carr, Bill Burr, daw kienu kollha mistidnin minn is-Saudi reġim jiġi dawk le ġifieri, dawn ġew mħallsin qed ngħidu 1.6 million for a single performance tal-bliħ. Dan għandhom paga ta' xi ma qastaf kemm il-ġism. U tawhom ħafna ħesil il-nies għax marru idoqqu is-saċ idoqqu jipperformjaw is-Saudi. Tawhom ħafna ħesil. Ħadet kelmu s-Saudi fej qabel għamel avvanzi kbar li drittijiet tan-nisa. Lej ħafna affarijiet, they're moving forward in a... They are trying. U ġat jisparawlom fi triq bħall-Amerika. Eżatt. Kifimni, kolli namel comparison, naħseb... Things seem to be going worse. Naħseb l-Amerika naqra aktar gravi l-bicċa xogħol. Dik il-ħaġa li ikollok per eżempju penthouse jew tkun qed toqgħod fejn toqgħod, ma ngħidu xejn. Tkun qed toqgħod x'imkien sabiħ ġo LA. U toħroġ minn dar tiegħek u tara xiba nies jgħixu ġottinet u ħadd ma qed jagħmel xejn fuq. Ħadd fuck that shit. Naħseb that is more of a third world. Da ma taromx is-Saudi da żgur. Ma taromx. Għatti notajtu li Trump m'għandux. Ħalli Trump qed jibgħid Wieħed iswed jaħdem miegħu l-spokesperson tiegħu kollha. Le, ta' hemm xi wieħed. Hemm xi wieħed. Imma xi store manager. Le. Dak jaħsillu lar. Li jipolixja l-rimijiet tal-karozza. Vera, m'għandek raġun. L-rimijiet tal-karozza. Għandek kind of raġun, naħsibx li rajt xi ħadd iswed fil-kabinet tiegħu. Le, ma memx. Malta għandna xi ħadd iswed fil-kabinet. Mela m'għandix għandna l-Clyde. Iswed tuta. Imma inti għal-flus. Your days are numbered. Tell me about it. Għal-flus, lest tamela, tmur per eżempju biex niftemu d-bieħ li l-ekin nifsek għax you're selling out, jisu għal-flus biex tmur Saudi. Bux kwestjoni ta' flus għamnek, għahna t-tkenmu, jekk inti taf li hemm pajis, u taf li hemm publiku li jesploraw id-diski tiegħek għaliex m'għandekx għalfejn tmur. Jien naqbel miegħek, jien għall-flus nagħmilha jien, you go and you try and expand your craft. Inti tinsix inta tirbaħ territory ġdida. Agreed, naqbel miegħek. U biex iżoppet tiskantaw għal-flus beħħew il-liben għall-aqsab għal dal-loki sikej u t-zoppot xommu jismu. Ejja nkomplu, ejja. Liben għalla beħħew għal 30 biċċa fidda ta' għazdeb. Fidda. Ejja nkomplu. ħanamlu loba. Is-soltu ħana ma namlux lob, imma l-lum deċidejna namlu loba miegħek. Ja, minna loba meta kont dawn. Eżatt. Imma fis-sens fil-live shows dal-format għedna li ħanamlu loba d-darba miegħek għax aħna naqa speċjali minnek. Issa, il-loba qiegħda bażikament aħna ħansaqsuk fejn inti lest id-doq. Għax saqsenik id-doq baj, id-doq is-Saudi. Għana ħantuk xenarji jekk nsaqsuk xek tistax tmur id-doqem. Jekk lest tmur id-doqem. Mela, l-ewwel xenarju qiegħda barra l-qorti wara seduta ta' Joseph Muscat.
Ija ta' mu. Għandek il-trattem, dak inti jemmet. Id-doq, x'taħseb? Namela ta'. Josef il-King, dak kien hemm xi. Josef! Sintendi laboristi sewwa biex Put your hands up for Josef! Nkun ta' belli bisimni u għor, biex niċċaw diskors. Vera dejn bil-ġej, ma nkun naqra ġej ġu King. Kiku! Dressing gown tiegħi, ġbri. Mura xixle. Kiku fejn tarmhom it-tables, fejn dik li kellha bżonn ix-xema? Citronella. Le, dik, fejn ta' faddik. Le. Jena, daka, ma DJ stand band oħra. Dar ma DJ stand band oħra. Kif ħarġita kienet top, Le, il-punt mux kienet fuq, just to point her out. Flakjar, Ma ammetti flaxija xemmat jamlu l-ek na atmosfera, ek tibda ta' kolli ġej, Jien ġib il-strobes, ġib l-għadawlek, u laser u ek. Ta' xema tiġi naddafom lok Neville wara. Kaklini. Neville jiġik żgur, għodlok backstage. Lasers u ek ġbiri. Lasers. Dak jieħu l-kontrat ta' tindif, tal-after part. Il-liba ma tajba. Mela, all right, mela dakka ma tmur. Jo tmur post sikwit għalik. Ġo parti ta' Ricky. Mux ovvja. Imma l-eżaw, nżid bax, Da għajtlu għal-podcast party tiegħu għax ixle. Mux għalek, imma how low can you go biex t-iddoq għarriki, kullħat jobodu palissa. Kullħat jgħid kontri. Le. Emmin jgħid, ma Ricky's outspoken. Jitkellem iswet fuq iswet, abjad fuq abjad, u. Mela fuq Juventus. Ma Juve. Le, ovvjament ma Ricky għandana plug biex najdu koll Ricky għandu l-party istom ta' ma fimkien. Ricky ħabib ta' għana kbir kien ma nafu x-show. Kien bnidem li għajjem il-nostalgic fila. Ricky King. Nżlu l-kappell fuq għadi. Reġa għajjem l-antiki. Jiena ma ftit nis kelli ma minn nitkellem. Ricky kien wieħed mill-unika nies li dejjem trattani ta' King. Honest to God, ġifieri. Dejjem straight. Jirrispettakom ħafna. Rispetta, agree. Naqbem Nħobbuk, Ricky. Fimni jek tara l-affarijiet kif nitkellem, mhux biex naqbes għalija. Xejn ħażin, agree. Fejn bniedem ma naqbilx miegħu ngħidu, imma fuq ċertu suġġetti li jinqalaw. Pereżempju, ngħidu 3 ilu nqala xi ħaġa mal because it is a very sad story about Adrian Delia's son. Rajtu kif tkellem Ricky imma? Rajtu kif tkellem? Minni ma rajtu iġdi. Rajtu, he put him, sada m'għandux tfal, Ricky, imma daħħal saqajh fi żraben ta' ħaddieħor. And he related. And he related to them. Le, Ricky As if he had his own children. Jena ħanitkellem straight, jgħidu ħafna affarijiet fuq Ricky li mhux vera u naċċettom, imma l-iktar waħda li ddejjaqni xin jgħidu li laborist. Dik għala dejek. Għax mux veru? Ma tkunx taf. Li mux ovvju li mux laborist? Ma tkunx taf xinu bnidem, għax jista, kulħadd jista' jitħafna rrit. Jien ma nasibx laborist, mhux laborist. Mhuwiex laborist. Ħadd ma jkun jaf x'ħaj jivvota bniedem. Dik ukoll. Ħadd ma jaf. Illum tella ritratt mal-King fil-fatt. Għax mhux laborist dak. Mhuwiex. Mhux laborist. Laborist. Imma ma Ricky id-doq fil-partis tiegħu, Iva. U da, 100%. Mela, li miss. Ġo parti jaħraq ġo scrapyard dejla dolorata. Hemmhekk id-doq jew le? Ma naħsibx. Ikollok id-dawl tal-fire engines b'xejn. Smoke machines. L-għajnet għandi il-grave tal-familja tiegħi hemmhekk. Mhux kulħadd Malta kollha mitfina. Mhux kulħadd. Isma' dak u l-anglu li qiegħda eżatt qed nara. Eżatt tajba hekk, eżatt tal-ġofija. Issa li waqajna f'ħajja clean qod attent għax mimli sustanza qasam mal-fejn daħħal. Plastik hemm Prima bħalli, bisma, għod kif jgħata, xina tajtek target u tobri. Ilek 5 days, u pasajrek, rajt kuraċ. Nikola dil-mejda ta' ġirstrejt. Inni man kun daqsek straight mill-praċet. You can do it. Yes, you can. Mela, dawek tajjeb. Waqt il-ġimgħa l-kbira. Ta' id-doq xipawat il-ġimgħa kbira. Le, jina dika. Ma tagħmilhom xaraħat kun jgħatem. TGIGF. Thank God it's Good Friday. Ma nagħmilx dik. Le.
Ma nagħmelix. Mux tengo diz grande fratello. Ma tagħmilx ma tafx ġimma kbira. Le, m'għandux good. Qed jifirħu n-nies saru, għad jobiex. Jekk dal il-papa joħroġ xi ħaġa li jista' għax palissa hemm naqra talks barra. Per esempio hemm assis li Padre Guilherme qed idoq. Iwa proset. Dak kbir. He's blessed by the Pope. U jekk il-Knisja tieħu direzzjoni li nemmen eventually ħatuħodha. Daħlu naqra elementi tal-music tagħna fil-Knisja biex jibġdu ktar nies lejn Knisja. Oh, boy, daħlu l-ħawż. Yes, fil-fatt jumejn ilu għara kif kollox. Le, isma' kollox isir bħala jigsaw puzzle. Jien dik bat li sample. Bniedem idoq organs ġo Knisja. U bat li pereżempju classic rhythm is a dancer, għamilha ġo Knisja. Bellezza. Bellezza. Għalli nixtieqna biex ħaġa da minn barra bat li ġifieri. Eżatt. Għattu jien les jekk tibat. Timmix jaħor tagħmel bejn. Yes, very interesting. Very interesting. Ostja proset. Jien nemmen li imma ovvjament da biżżejjed ħassir. Mhux hekk slowly. Flisem. Tal bissir. Hekk biex fajt għożek għamel. You never know. Jekk inta laħu gaber. Il-qassis diħelek jagħmel il-moss. Fucking legend, man. Aħna tinżommu ma' tal-ġimgħa kbira. Ma' ġemma tal-ġimgħa kbira. Techno chill kieku xiddoq. General ġdejt u God's House. God's House. Then again, kieku set nagħmel per eżempju. Dawk jiġu diski talla. Tax tinżel diska per eżempju Inner Bloom. Inner Bloom x'inhi? Diska, diska. Ġviri, dik tmur, per eżempju. Tmur ġol Knisja. ħafna diski b'ħafna emozzjoni ġo fihom. Gangsters Paradise toqgħod? Le, dik ma nistgħux iddaħlu. Chacha slide, Chris Cross. Chacha slide. Boys, we're looking for a good time. Dik tmur tajba. Guys, aħna għal-kurzita għanna xi nies jistennew fil-Google Meet. Xej, għatle, xej, maġara xej, fuck that shit. Di, ma naġax namġu. Isfaj, ma namlix. Xejb, inti ġi li mort pajjiż arbi jew wanna bi arbi? Pajjiż arbi. Pariġi, ġifieri Pariġi. Bist waħda. Pariġi ma totlaqax. Iva, sorry, għandek raġun. Nirringrazzjak. L-aħħar post fejn ħaddoq fil-farewell party ta' Rodrigo Galdes. U kieku xiddoqlu. Then again, indoqlu jkollu indoqlu, ovvijament, mela, mux ovvijament indoqlu għalxiex. Imma, then again. Imma xiddoqlu, techno jew housing? Indoqlu, ovvijament. Housing. Naqra minn kollox. Affordable house. Għalli meċi. Naqra minn kollox. Naqra minn kollox. Inti ġviri, għat ma mort pajjiż arbi? Pariġi, le, mort il-Libja. Pariġi. Turkija. Libja, Turkija, stja. Aħna telajna klip, konta ngħidlek qabel, fejn aħna telajna klip tiegħu qed jagħmel il-stand-up routine tiegħu għat il-live show. Bażikament kien ċajt stereotipiku tista' tgħid fuq l-Arab versus il-Maltina. Xu? Nofsu Arbi, nofsu Malti. Allura jisu għandu il-license biex jitnejjek bihom. Le eżatt, twaġġiex għax fix-show kien hemm ċajt fuq il-lut, ċajt fuq it-trans, għandek raġun. Ludi u trans. Għandek raġun. Ma dawx nagħmlu di li tkun dik il-ħaġa biex tiċċajta fuqha. Għandek raġun. Imma Tivinizi had affected your part of it away. Jena nised nejjek bil-ħoxni. Mar tajjeb immarri. Le, mar ħafna tajjeb. Mar tajjeb, mal-Arab. Vera, għala-flek. Għana naqa comments, insomma. Jek tista' jtellaħom forsi l-spoon. Sfortunatament raġel Libjan marand Julian, ma nafx Julian, biex jixrob l-alkohol u sabsess irħis bil-lejl ma nisbla ruħ bħalek. Dan jgħid ħafna dwar it-trobbija tiegħek u l-wirta missierek. L-wirta bassar! Inti għandek ħafna eżatt, għal xi raġuni vera dej u bdaw l-affarijiet. Għamel iżommu hemm spoon erġa'. Għal xi raġuni għax jismu Mohammed darbtejn. Mohammed qarbiet nassumi kifet li kommo kienet ila bik mill-gżira ostja qabel ma żżewġet lil raġel Libjan. Ġifieri inti tiġi daw kummenti ta' vera, ġifieri. Mela, kummenti ta' vera. Then again, għalxiex daw l-affarijiet. Then again, għalxiex. Agreed, żejda. Għalxiex. Għax iħobbuh mid-dera. Clearly oġobhom iċ-ċajt. Daw għalawlek għax inti nofsa karbi. Għax ċajta fuq la. Għalaw, li ċajta fuq la. Kien iktar comments. Wadda poħrajn. Ovvijament saqsejta li għaw jek ċajta fuq. Ejwa, le, Kifat li kien qabel.
il-podcast huma tajbin ħafna, imma tinsix li ħajkun hemm dawk li mhux ħajħodu. Jiena m'għandix problema bija. Agreed. Imma dawk kellhom problema. Ma da mhux kliem ta' laqqas. Le, eżatt. Zob foxka m'għandek. Zob foxka Jiena nemmen. Ħanitkellem minn naħa tiegħu mod. Agreed. Jekk tikdbu lura u tajdu ma naqblux, aħjar milli tikbu dak il-kliem. 100%. Biex dak li kontraċċaw. Jien naħseb iktar in-nies jieħdu kredibilità jgħidu I do not agree. Waqfet hemm. Finix tem, 100%. Jikdbu għaw mhux. Imma daffet għan jirdaqsek. Jien naħseb għant li għatamel ċadija publika. Jien naħseb kienu maħruqin għall-ostja li ma setaw xajdu le go back to your country. Dik il-fat li għahli jentibinaw, kol ma għanex. Imma da l-izbaħ kommenda li message ġviri. Ma konx taf li għada ġviri. I did not know this happens. Minni li int bofta. Bofta! Daw kolla ħmeda. Kizzoppu bofta, Star tal-gays, star bofta. Jispeċjalizzaw flejt zemmek. Għara, intkom li ovvjament, għattuwa. Star bofta. Jien mux ħanajda. Imma xedna, zom, xedna. Le, ma xqal, jien mux ħanajt diskjoni ċajta bċertu għafat, għax jien naf li jem ċertu nis ħajja. Rispetta dik il-bicċa, imma kien jaf li ħajikteb, jow ħajajt, u ħajaqla tattajt. Eżat, 100%. Then again, kbir. jien niprofa kem jista' jkun, għatma ħat ismani najt, jaqas nitċajta kem jista' jkun. But that is your part. That's my way. Għalijom, ċertu nisjoni, għalijom niprofa dejjem nżom bilanċ. Agreed. Kull soġġett fil-futbol, fil-politika, fuq kollox, jina niprofa nżom Dejjem neutral. Dejjem neutral. Jena anzi, imma inti ħana jdik ħaġa. Nifhem li pal-barra jitu kienem daw l-affarijiet li tiċċajtaw naħdem. Ovvjament dejjem you have to be ready for the... Kritik 100%. Jena tafx sorpredini, ma aħna kellna ħafna nisjedonna li jintom għatma titnejku bl-Arab. Għax tibżaw, u mill-Musulmani għax tibżaw. Daw il-safej marru, daw il-Kristjani kolla, daw il-Holier than Thou. Għax huma qabżu jeduna li aħna nitnejku, għax aħna nitnejku bil-reġjon tagħna. Għalfejn nitnejku bil-Kristjanizmu, għax aħna għandna viewership Malti, u l-Malti ma xiex jista' jirrelata ma' religjon tiegħu. Allura ovvjament aħna nitnejku iżjed bl-affarijiet tagħna milli bl-affarijiet ta' ieħor li n-nies ma jifhmux. Għalfiex mhux qed nitkellem fuq il-hair clips għax għandna ħafna iktar irġiel mill-nies at the end of the day. Ġifieri, imma daw issa fejn huma ħadd ma qabeż għalina jgħidu tipo, all right, intom game. Mela minn dera mhux ta' posta hekk, you guys just joke about everything. Daw sparixxew għax dak kull punt li aħna niċċajtaw fuq kollox. Blebda intenzjoni. Tiċċajtaw. Yes, bissu, ovvjament, u mux kollu ċajt 100%, għastu ma jafux id-stage. Jien nafek. Mux ekku, minn qabel, u. Jien naf il-kurat barra mill-studio, jien naf li tiċċajtaw. Ejja, imma minn jew għalih, kif għaddek qabel, ċertu subjects li huma delikati. Yes. Jem għattilkom xinuma, il-reliġjon ovvjament huwa Wieħed minnhom? Imma naf li you don't mean it, it's a joke. Agree. Lesti? Em nis. Għafta għawda sar għarrani issa dal-program, għadux bajtu bejken. Et jgħira li għal-film imħallefta. Insmajta kont onorevoli. Għaxet nir-raġuna. Onorevoli, kont smajta il-stand-up routine ta' xejbin jow. Iva, smajta ma kelli bżon nis-subtitles. Għalfej, xieġifiri, kien bżon nis-subtitles. Kien titkellem bl-arbi? Le, għax jitkellem blessed. Fost keman. David, Vera jitkellem l-essa. Ma taraw aħna niftajku binna nfusna. Importanti titnajek bik n-niftak n-kollu, right? Imma da bid-daħqa fuq, wiċċu għat juħodda ċajta. Imma kifat qabel, mux kol ħat juħodda ċajta. Le, dikki, prosa. U imma den-again, u ma jċik bulura u jamlu l-affarijiet għaj. U jien m'għandix problema. Bilanċ. Jien m'għandix problema b'daw li kitbu n-nisarab, jien l-unika problema kelli. Kien hemm waħda mhux ħansemmi jisimha, tefat video Xejn bikallef fejn talbet apologija fismi. Le! Eżatt, le, titlobx fuq. Ara kemm titkun lucky li tgħix Malta fej bħala mara mhux biss tista' titkellem u titkellem fisem raġel. Great process, le. Aħna inti ma nsibx li you're sorry for what you did, u xek.
Niller, sorry. Le, ma nasibx li jgħod, sorry. Le, tgħid sorry, jekk għamilt ħaġa ħażina, jien ġenwinament ma nemmen li hemm xejn ħażin. 100% u mhux Qualunque ovvja. grupp. Inti għandi mistoqsija. La għalab ċajta, għalab ċajta. Oh, ejja. Għandi mistoqsija għal xejbin jiena. Taqsi. Inti fully arbi ġifiri imqasqas, Imqasqas jiġifieri. il-ġerret ta' qatawilek bl-imqas, jew bis-snin u bis-sierek ta' jajek. Jekk nejtiva ġifin ċajta bil-lut. Tista' għamil zoħfox kemm għandek trid, imma inti. They have the story helwa, actually. Imqasqas, Ejja, maqasqas. Ma l-istorja naqabilda pinti jek taqbad l-sparaħħa. Bla ġerretta xejbin għaxi. This is a thing, ġifiri li l-Arab blaġaretta u kol, they get This is a thing. culturally. Anke l-Maltin, ta' Min, imma le, ma Maltin. Mal-Maltin pratikament Arab ta' Maltin, ta' le. Inti għandek ġaretta ġo? Imma da jotu. Halfway. Halfway. Min naturali tajta. Imtend la fuqna waħda minna. Le, naturali tajta, ġviri. Naturali. Ġifiri, mux konta ta' ċeder u tajja. Taġġo post s-sikkatu. Il-ħajta, Ġiħġu xħaddu xarpne. Ġbitta l-ura naqraw, ġvim Heavy, ju. Inti kellek storja għajtli. U di kif tagħmel sekonda, meta taqtaħħa bħal tal-blind zek titrembellura, mela ħalbiċċa. Kun dejjem dendla jew taqgħu tagħlek imbagħad dik il-parti. Le, jina Malta jagħmluha wkoll, ġviri jekk it-tfal joħorġu u ma joħroġ ir-ras, mhux ir-ras, it's very common. Hija normali, ma mhux fil-kultura tal-Maltin, as in this is Imma le, eżom il-kultura Maltija sa' 50 sen ilu. Kienet bażikament arbija ta' kollha jkollhom ma xorta il-missieri jaf ma saqsejtilu Aħna missieri. tinsix pala Da, Maltin. għandek ġarretta murdan Aħna pala Maltin tinsix. Aħna għandna ftit Arab, ftit Franċiż, U ħafna Indjani. ftit Taljan, le palissa, ftit Taljan, U ħafna element pelateri. Ingliż, kull pajjiż li kellu x'jaqsam magħna ġi kellu jkonker the place. Ħalla naqa parti minn tiegħu. Parti minn tiegħu. 100%. Aħma tal-Ewropa. F'kollox, tista' tinduna. X'inhu l-istorja tiegħek? Mela, di, meta kont fil-kinder, kont ħalt imbul ma' wieħed kien klassi miegħi. Għajdi il-Maltin jibdaw min li tħut nejt fit-toilet. Ovvjament intu ngħid li da differenti taf kif għandna iktar. Aktar laħa, aktar hemm laħa. Jisajed Iktar bil-protection. ġilda. Għamart fuq, nanna kelli xi fuq ta' u jew 5 forsi. U saqsejta tipo di għala. U spjegat li dikan ċaġa ta' missieri li ħabba fih. Kellek taqta' Kelli duda. naqtaħħa. Għada tifelli kont kelli kurzita. U x'jagħmlu biha di nan? U għalti li frame jawa. Kif frame jaw il-ġarretta? Frame jaw il-ġarretta ġo frame u jdent l-għoba s-sufan. U ta' fajf minta, pero meta inti titallem xi ħaġa ta' dik l-età, tinternalizzaħħa. Qatt ma tibqa' tistaqsi fuqha. U reċentament ġisen ilu jgħat fuq stage qed ngħid l-istorja u xatt qalli. Leta. Leta. Ma jiframe jaw ix. Il-fin kont minna li kolħat id-dar. Għala għet naqlaw xninna flanti, mux konna naqlaw. Mux jek, eżatt. Tamel il-ġarretta taħt l-mħadda. Jiġi l-kok ferri. Il-tut ferri uħadlok il-sinna, da jek għatifrejm jasa posti hokera kol-jum. Issa li naħseb fuqha. Il-zob ferri. Id-duda ferri. Id-duda ferri. Duda fer. Issa li ikbar u naħseb fuqha ma tagħmilx sens li frame għax daw il-familji jarab ikollhom xi 25 tifel fil-familja daw ħajksu l-ħajt tal-living room kollu ġarretti. Gridek, jiġi swart gallery. Jaħdmu s-sufan minnu. Le ġiret Louvre, u l-antiki x'jagħmlu bihom, ġifieri mbagħad dawk. Ġarretta x'tagħmel? Partu bħal Pokemon. ġaġek. Jo, taf x'jistgħu jagħmlu, tista' tagħmilhom bħal science tagħmilhom fil-kodba, tagħmel il-project, taf inti ftakar konna nagħmluha bil-fjuri, twaddaq bil-ġarretta u talaqa hekk u jkollok dry jarrets. Iddawwarhom mal-fwiet flok il-bacon. Għara ma jdaru l-ek xtijak. Beef jerky, tontom. Beef jerky. Once li konna fuq il-topic tan nies edin jihdu l-affarijiet ta' xi ħadd ieħor, x'taħsbu fuq din ta' Trump u Greenland? Għala zobbi jiena naħseb Trump għandu bżonn ta' bib tal-għajnejn, għax biex pajis mimli silġ qed jaraħ Greenland, għandu t-sokol, bro. Fuq ta' Trump, problemi. għara li ġara Venezuela, bilt maħħa. Bilt ma' Venezuela. Bilt li kellu jisir li sar, imma fuq Greenland le.
Greenland zejda, le? Zejda. Jaqbatu jiġi jekk għax fucking Zejda, miġnun. le, għax kiku jagħmel hekk mbagħad jibda jagħmlu hekk. Ċajna jagħmlu kulħadd. Mhux hekk jagħmel jtija. Imma jien ngħidu Venezuela kellhom bżonn xi ħadd imur jirranġa l-pajjiż. Fil-fatt ħafna Venezueljani oġobhom. Happy bi They're happy. għalek. Fimt? Imma ma tix għax għamiltaw ħatamilgħu, għax Greenham m'għandhomx il-problemi u dittatura li kellhom Venezuela. Jew ħadd tidħol biex tgħin il-pajjiż, jew ħadd tidħol biex tieħu pajjiż. Għandi domanda li, inti taħseb li Trump qed jagħmel li jagħmel għax vera għala żobbu jew għax qed jikli fil-rutelli. Għala zobbu. Għax inti anki Imħallef għala zobbu, naqam tek. Għala zobbu, għax inti biex tmur tagħmel operation pal dik meta għamilha. U meta jintervistawk il-press u tkellim ma' misek qed tieħu bela kafe, għala zobbok. Imma ma taħsibx li meta jagħti ħares li lilu nnifsu fil-mera jirrispondi u mbagħad il-reflection tirrispondi warajh. Eżin qed ikollu naħseb jiena qed jibda a bit hekk not there. Le. Għax fucking imtektek man il-bliedem Jien dejjem kif għadlek qabel hemm affarijiet tajbin li jagħmel affarijiet żiena. Taf li kellu oħtu Trump? Mela, Trump Olin. Olin, fejda. Pauline, Trump Pauline. Pauline. Tajba kienet di, Really good. Naddu għal-reklami! Samma ġaħalek, jew ma? Le, Dak dejjem ġoħalu. Spot publiċitarju inkunu ma'kom minn hawn ftit ieħor. Max. Johnny għandu bżon beach holiday għax dej itlu zobbu Etnaland. Eja jom ġo pools mimli jimbew l-aktar mis-swieqi nar ta' sibt. Allura Johnny ċempel lil Franco Travels. Fejn reġa għandhom tours ġodda lejn Marsa Scala, il-Venezia ta' Malta. Tikri fej tikri, Seaview. Mela għamlu bħal Johnny, għax Johnny da' sajf ħajjuhu pjaċir. Jif daħġu bjom dawla. Ma Marsa Venezia, Marsa Scala. Li ma nexxiċ neħi il-Planning Authority. Toħorġu bjom dawla. Neħi ħalla. Kif toħorġu bjom dawla affarijiet? Għax aħna komiċi tajbin. U daqsek. Maltemperi. Bella ħlalla. Ija, bella ħlalla. La lapsi Marsa Scala. In ma konċa għawet. Ma konċa. Taf xpanik kien għaw kuħħat jinkwieta għawet. Xtaqt inkun għaw, ovvjament, għaxina konnu pieċir kelli fimt noħroċ nipronen kemm jista' jkun nies. Għaxin dak it-tip ta' karattru għandi ġifieri. Kont għamel kont tiddoqlhom il-house? Nagħmel nipprova ngħin il-frontliners li bdew jaħdmu. Avventura hekk ġifieri would have gone out. Le jiena nibża biża tara noqgħod id-dan għal il-PlayStation għal bibżobbi minnkom kollha. Le jiena ngħidu għaxara. Jiena jien mill-familja tiegħi biss inti għalija tux għalik ġoj tista' tereq. Nice, Għandi l-live guys. Duħux għalik. Għamil ħafna damage, min jaf l-insurances bil-act of gods u daw l-affarijiet kem Taf xinu act of god? Meta nċempel da Pippo Zuban sib xmejda ta' kemni daj bil-god. Għalex kont emmillum. Vera? Ma xempidlix? Isma. Hello? Da Pippos? Għat li xgrem il-ġoj? Forsi ħallas likla? Forsi il-ġoħlandu? Isma, għasta fismu ħadċempel tajda Pippos, kif tidir tik bejda? Pippos, jismu dak biex kun taf. Jismu da u kull jom Francesco, dak biex kun taf. Dak jiena jista' jkun full-up, dak jiena meta mur bil-forsi daħħalnex, dak biex saħħa tiegħi. Dak beda jistudja l-avukat. Għatlu itlaq mill-università. Idea tajba. U jgħajda jkollu tajtu ġon. jgħajda jgħajni bija. Jgħajdi kukum mux insirt avukat, għatlu ismalaw. Eżatt. Għatlu ismalaw. Inti tajtek parja, xu il-ħanut kien ta' missirlu, il-ħarri. U għatlu isma minnu hu dak il-ħanut. Għax inti għandek l-avukati kollha jiġu hemmhekk u jom fuq il-paga għandek. Jiġu hemmhekk. Ġifieri inti mhux tal isirt avukat tal qed jisvojtjaw il-paga kollha għandek. Isma' ġoj, isma' minni ġoj. Ibqa' mhux tagħtix pariri finanzjarji. Mhux red carpet għax xejn nidħol. Ibqa' fuq ispun. Mhux red carpet biss. Għażeb bosta 15%, u xekk wara affarijiet. Eżatt. Xekk wara affarijiet ibqa'. Taf, kull rispett ta' ġoj. Ibqa' do tagħtix pariri finanzjarji iktar. Franco te bodi jagħmilek dawk il-5,000 euro fis-sija. Zobbi da Pippos jagħmel 5,000 euro fis-sija. Mejlet ngħidlek. Jonfqu parti mill-paga tagħhom jekk toddhom kollha fl-imkien. It's a lot of money, ju. Jiena nieħu l-parir tal-ġoj, it-tifla ħajdra tistudjax qalbi.
Le, studja, le, dal-diċa xin għandi tfallu. Iftaħ restaurant. Le. Il-parir it-tfal għajdlom to follow their dreams. Issa u biex jibtu essa, biex imorru l-università jgradwaw. To follow their dreams. That's it, agree, That's my bet. U jekk dreams ikunu bad dreams, per eżempju. Le, you don't follow them. Inti tal-limom Kont, tajba. Issa ħajdu l-left, t-torijum, what beta jgħal izmitaw, suppose they take the right track. U di tal, biex neġaw naqaw l-ura għal-Maltemp. Dana, dek ġifiri, l-act of God, da jem. U jekk kif, għaxix I mean, Tani stroke, għadu ħafna nis. Di skont il-policy, skont insurance policy li kolkom. L-internet moħxi. Da, skont insurance policy l-għandek. Jek ma tinxurjax għal-act of God, għax ix tinxurja dak il-kas. Le, inti kif għamel? Inti dammel l-insurance daw l-affarijiet. Daw affarijiet li ħajġru li ġraw issa, ħajibqaw jiġru għax il-climate change u jekk it-tinduna mux Malta biex ġviri madwar id-dinja kien hemm naqra weather change. Agreed, kullim kien. Nitvidaw, hemm il-policies biex tinxor, jekk inxor jom kif suppost l-lum il-ġurnata. Agreed. Ġviri, u hemm min ma kienx jaf daw l-affarijiet u minn naħa tal-insurance companies importanti li toruha minn nies li hemm daw l-affarijiet naħseb. Isma' Fimta, ġviri, għax in-nies jekk tajlhom isma' tittamlu hekk għax ħajġri hekk, jaf jiġri hekk, mhux ħajġri hekk, ħadmu Nostradamus. Isma' importanti, hu. Isma' ġoja x'inti tifhem. Il-ħaxix ta' taqali, għalfejn ma tellax għax act of God jew għax kien hemm contract of God. Jiena ma nifhimx. Imma jien naf kif intellaw dak il-ħaxix. Kif għattellaw? Nġerriħ waħda għalma Ekkem li kull memmek? U mux biċċajt mux tal-jietla ta' Christmas trees isir emmek. Ma Jason Mikael. Ta' xie xarijek. Ma vera. Jien mux għalek xarijek għax nitfawem. Kiku kellek iżom il-flus biex iġġiba ġota għali kull imkien. Kem tiħu biex toqt iġġerriħ kull jummek? Les varu. Jew inti ġiġ pompjaturi timla kull memmek easy. Wuff. Ejja komplu fuq il-Maltemp. Fuq il-Maltemp. Mela, da, jekk ikollok ta' ma ġembek t-ħaffer sewa, ħana qabilkom għallura. U t-ħaffer ma ġembek u jwaqalek il-binni u jordom l il-konjata taħtu. Dik tidji jek tof thank you God? Le, sma, jien il-konjata nħobba ħafna, ġviri. Jien il-konjata nħobba ġviri l-laħas. Ħallilu, għax nħobba ta' konjata. Jien għandi konjata tal-ġen, ġi m'għandix xingor, jiena konjata on my side ġviri. Indaħallek imħallef il-Maddarjo. Le ma daħallix, il-mamma tafx daħalli, zobbi fħal Martin. Joy, mux inbis, hun, għaka jena? Tista għadu xie umlek imma. Imma naqra kamagra, ta' fint? Għaxa u inta xku frixt linja kamagra u tajtila. Għadkwit, tinsix. Ta' karni, ta' mellek il-program, għadkwit. Għar-labsi rajt, u sar imħallef. Ejwa rajtu, tant kisru għar-labsi li ġabu l-labsi l-għat kif għal. Le, dik traġedja. Labsi l-qassar. Oj, ma traġedja x'kisser naqra blan. Traġedja bitet dik it-tifla, mela għax neħħa restaurant illegali. Yes. Neħħa restaurant illegali. Le, traġedja li bitet tifla dejjem. Ma mux għed nitkellmu fuq restaurant, mux restaurant. Kien għed nitkellem in ġenerali għal-labsi. Jina, ovvijament. Carmen Zbar, ħajja jiftaħ taħseb, Carmen Zbar. Naħseb jiftaħ. Taħseb, inti rajta l-intervista li għamlu Times? Le, ma rajtix. Int għanna l-intervista nexillan sibuwa? Suppostija. Alright, għara di l-laqwa intervista li għat rajt fħajti jena. Vera dispjaċini li għatnajt imma il-mistoqsijiet idin tajbin ħafna. Li għaw għawisfek għat jgħidlek li fenomena għasla ma raw qalu. Taħseb ħatkun tista' terġa' tiftaħ. Nixtiequ għandna l-familja ngħixu għamina u mhux familja waħda. Għax xie ma jisen il-xurxie. Mux ovvja x-soċjatilu ta' Għafe ħassasilu. Il-bot fl-axħar, La feta reġa' Għax fl-axħar saqsi mistoqsija vera importanti. Li għandax taqsam ħafna mal-Maltemp.
Inti mis-sġġiri. Bħala sġġiri, bħala. Trabbejna dejjem. Dakka xieġi dak jiġi. Imma. Ej, ma l-int mis-sġġiri. Taqsa hekk għax tħawwa. Jina, per esempio, jina għarlabsin hobbu ħafna għanna l-art. Sabiħ, it's very nice. It's very nice. Imma ħalla minn il-bessa. In ġenerali, jena uħħuċċajt. Per esempio, semmix restaurants, kif għatlek jim, ma nħobx nsemmi l-affarijiet. Għax minn ħajajtek. L-iktar ħaġa importanti kif għal il-prim mħallef li t-traġedja tat-tifla. Dik kienet. That was amazing. Jena. Għawnek għoddet iċċajta għek dik li traġedja. Musser iċċajta fuq, għansa. Le, dik oġġet ma tistax iċċajta fuq. Jena. Jumi lajb jenet najlek min kif rajtin daw l-anzjani li trabbow jinżlu jom mek, forsi qabel kien jinżlu naqrek u dik il-bicċa tal-art spiċċat. Heavy. U jwa, għandhom il-pool ta' razzetta l-biberija. Tittifimu. Have me, għafil-mija. Eġviri. Agreed. Imma l-traġedja kifat. Jena rari. Hats off il-prim mħallef, għax kem kien outside, kem kien għaw xismu f'dal podcast kellintu saw ħafna sa li l-iktar traġedja kienet il-mota dik. Jena rari noqot, nara news u rari nidħol fija, imma meta smaj dik, actually vera kont nishtiq li please God, jansibu għad il-miskin tifla, vera tħad fija. Imma biex nerġaw, biex naqaw il-bot minn heaviness, għax naqbat nibkim bell-laħtam, eżat, jena naqbat nibkim bell-laħtam. Najdu proset, il-tim ta' salvataġġ li provaw għamlu li setaw. 3 days non-stop. Per-maltemp. Najdu l-om proset. Imma ħallina mitċajt. They're the real heroes. Xaħat minn Siġġiwi, xie tajdlu? Siġġiwijan, xieġi? Per esempio. Jina dem kien. Ta' Siġġu. Ta' Siġġu jieġi, xieġi jimma? U marra sija għatta. Sigiwigi? Jina, ommi Ingliża, ma kienix tajda so, meta ġittejx Malta. Kienet tajt Sigiwigi. Vera toġobni jien. Ostja, Sigiwigi. Bħal tal-mossa ta' jek tkun mill-mossa jgħidu l-ek mostin, jek tkun belti jgħidu l-ek beltin, mis-sġu jgħidu l-ek nazjonalisti. Mis-sġu nazjonalisti. U mill-Furjan jgħidu l-ek forxi il-Furjan. Le, fiex, saddaw, fiex, sura mħallef, għasta ġelmi noħroġ mill-karatru, mħallef. Ma najdux għal affarijiet għana, għax ovvjament l-mħallef iżomma l-beltu, memx taħmel, dik edha minnu, edha ġofiħ. Ejdin u l-Eurovision, di oħra, right, u Eurovision? Right, bitchit, right, it's a good song, yes. Jow għandek, ġviri rajtu, man ma kellekx affarijiet taħjar x'tagħmel pajtek pal torganizza l-kazzetti, per eżempju. Ma konċaw, ġviri, then again, tista' tara fuq il-television m'hemmx għalfejn tkun. Dik hija l-iktar skuża banali li smajt għalfejn għandek tevita il-Eurovision. Għalfali, id-dejja li żobbi. ħaġa waħda ċerta aħna kellna raġun fuq ta' Mad Black, aħna konna ħriġna skittu ċajta li Mad Black ma jistax jitlaq qabel ma jżarma Aiden u vera x'miskin kellu diska vera talla. Jiena l-iktar waħda li għalija oġbitni għax kienet l-iktar pampjatura, l-iktar EU vibli u jiena raħ Eurovision. Mela, kif? Jiena raħ, nu pjaċi, kif għanna ma għax najt. Kif għanna bil jiena ngħidlek id-diska sabiħa tgħidil. Imma ta' Mad Black kienet sabiħa ħafna, u kif qed tajtin. And then again, everyone has their own opinion. Agreed. Jien naħseb il-ġurija razzista. Everyone has their own opinion. Kien hemm xi gruppi ieħor jekk rajt so. Labba. Le, kien hemm xi disk oħra kienet hekk. Kien ta' Matthew and the After Party, kien ta' Rossja Kien Dancing Queen. Dancing Queen. Matthew and the After Party. Agreed, kien hemm ħafna baż. Xkont tajt, xur imħallef. Jien naħseb kien hemm il-ġurija razzista. Għala. Ma rebħulux il-Mad Black għax kull jobu black, kien kull jobu xi Briscoe White. Kull id-dolur kien jirba. Eżatt, White falxarek. L-Spooner ġi tajjeb għal Eurovision, wadda bħala fuqek Spoon. Għaraħ ġik, ma sax taraħ, diffiċi taraħ inti ġoja, ma dan għandu xarru. Għadu kif, le, somma, memżon, għara. U le, tajb, għataraħ kif ġi bil-blu bil-highlights. Ġi su middle-aged lesbian, kif ġi. Ċajt li għandu. Ħajju pieċir biħa Alex mela. Taqxrux il-pastizz, ta' kienem wieħed fuq dita Aiden għax jiena kont ktib tipu għet il-Mad Black, għetlu proset Mad Black u għek insomma, I was talking about this. U ġi wieħed għal tipo
Għal ma tħossokx gay li qed titkellem fuq Eurovision. Literally, just għax kont qed nitkellem fuq Eurovision għalli għax in-nisa tfal u l-gays biss jarawh. Ridikola. Then again. Mal-ewwel neħħieħ il-kumment ġifieri għax. Tara, then again qed imorru fuq li għad qabel jien. Ikteb, ma għajx ixtmu. Għax ixtaqajem fil-banali, ju għaxħati. Intkom qed tajdu b'ċajta. Le, dana bis-serjetà. bis-serjetà. U jekk għalla bis-ċajta vera kienet ċajta fejl. Għasli ma nafux. Tinżlu hekk. Għasli ma nafux li l-Eurovision huwa festival tal-straight. I don't agree, end of story. Eżattu. Imma wkoll anki il-loġika tagħha banali għax jiena ma narax Scarface sowa. U nintefan għalleċin bih il-kok u nsir gangster u hekk, ma you don't daw l-affarijiet. Jemma narax Money Heist bih sptar l-Vitals. Per eżempju, ma tagħmilhom xu. Saret, Jew jien ma narax Mission Impossible unmur nivvota nazzjonalisti minn li ħajjitilgħu. Jemma narax Big Mama House u More Nation Tom Walk. Proset! Affarijiet ma jisirux xu. Titħajja tikteb diska Eurovision? Ma naħsib li niktiba jien personali. Ovvjament, minu kapaċi ktiba diska jagħmilha. Imma inti. I will pose for it. Inti żomm waħda, dik iktar tarġejja. Inti, bat komplu. Taf jekkux biex tikteb diska Eurovision titħallas biex tieħu sem? Ma nafx le. You're not sure about it. I'm not sure about it. I cannot comment. Għaxan kikunu tajnu nikdbu diska ma brok mal-bajt, ġifiri ma sibx. Ma jistax dukom, għax ma nafx. U dik l-istoria tal-awards rajta, għanat l-awards tal-artist awards online jew le. Ma kienet dik. Dana tal-ħebib tagħna Kyle Drakkard. Tella insomma post fej jgħid li kien hemm xi entità privata li għalitlu aħna nominajnik għal Music Award, għal Art Award, għal laqwa musician, whatever, I don't know exactly what it is. U dana, he was talking in a hypothetical, ġifiri ma għatma semma l-min, u xie semma whatever, u għallu ismaħna nominajnek għal award. Imma biex tirċivi dal-award titħallas 130 euro. Biex tiġi fit-ċans, mux biex tirbaħ, biex tiġi fit-ċans biex tiħu dal-Ostia Award. Ma naħsibx li taħseb tagħmel sens etikament li inti l-artist ġelu tħallas. Waqqa il-pride tiegħu l-artist naħseb anki jekk xi ħadd iċempel jgħidlek, jekk dak kif qed iċempel jgħidlek jgħidu ħallu nebkulek award għal podcast imma titħallas. Imma sinjal jiena inti naħseb tirbaħ għax int kapaċi tirbaħ. Imma għandu jkun test għax jekk m'għandekx lira biex tħallas l-award sinjal li m'għamilx flus bil-mużika tiegħek. That's a good point, għandek punt validismu hemm. Punt validismu hemm. Isma' kont qed tgħidilna fuq mużika. Eżatt, fuq mużika, int ktib diska, ħriġt għalija. Di ma ktibx diska jien. Co-producer, ovvjament. Co-produced, Hemm production team ikbar wara kollox, ġifieri. Daw għamlu diska sabiħa, ċempluri, smajt id-diska, smajt il-lyrics, smajt il-kant, oġbitni, and I formed part of the song. Ovvjament ma stax nitkellem iktar, ovvjament qabel ma joħroġ il- Eżatt, għax dan għadu ma ħarriġ, ovvjament. Daw jisom ġew fuq il-proġett, oġobni il-proġett. U tħal-part. Would you be part of it? Tattalum, yes, I would be part of it. I think the song is nice. It's a good. Kif hemm ħafna, ma rridx nitkellem. Għax ovvjament this is different for me. Ma rridx nitkellem fuq dik id-diska biss. Jien nemmen li da mużika huwa platform show sabiħ biex ċertu artisti, iktar kantanti joħorġu l-talent tagħhom. U mux dik id-diska biex rajt ħafna talent. Isma' aħna fimna ħażin biex is-sena li għaddiet. Yes, agreed. Mux pal Eurovision, I don't follow it 100%, imma I see clips, and what I see. U taf li it's established. Fimtna ħażin ġoja. Talent Malti. Ma rridux nitkellmu fuq id-diska, aħna rridu nitkellmu fuq dik iż-żibla li ħadd kanta miegħek. Min jitaqgħod fiha. Ma ġibtix naqra miegħek, Le, kwieta. naqra x'primi mħallefandi. Kwieta. Tabija għallek minn kwieta. Inti għallek. Kaxxa Viagra nieħuma. Mux sanħabbila żgura xilu li sar li trab żmien. Isma' domanda oħra fuq il-festival, mużika. Li ma parti mill-isem oġbok, mużika jew mużika? Id-dejli huma. Kemm tħobbu l-Jason?
Music is music. Guys, għanejtu grazzi kbir oħra l-sponsors u kol wasalna tmin grazzi l-Gozo Creations tawna l-beautiful sign, il-stickers għawara jamlu murals, jamlu signage, jamlu lights, kolkom bżon xaħġa sign related. Ditlu gozocreations.com. Aron ħabib tagħna jena minn żmien walla tajjeb ħafna, thank you. Grazzi. Viva Grazzi l-online għandek il-ħajta warajk tajt. Mux jazzaw. Grazzi l-online Inti base il-belt tajt kontra l-neighbors u għajja Klif najdu kontra l-neighbors. Da miġnun, jgħid kontra neighbors, mux il-neighbors. Grazzi l-online intimates, tlu onlineintimates.com, jgħedin fuq wall to call, ikolkom bżon xie tip ċimijagra, sur imħallef, ikollok bżon xaħġa, ikollok bżon naqa condoms, naqa lub biex tamlu spice tab, anki ikolkom bżon naqa buzz. Abdu u ċempluna jibatu kollox discreet, kollox nice and sexy. U ma ninsewx, Joy Classics, Back to Basics, September, Madonna, the 9th of February, 9/02/2026. Tnejn ġej, veri ħafna ħfefe, grazzi. Taflintkom, mux għal xaħġa, meta minna il-podcast, kienu 2 years ago nasib, taflintkom l-ewweli tajtu nisparks ġo moħħi biex nerġa' nagħmlu. Tara, Mbagħad Riki, meta ngħid xi ħaġa li it was the podcast that encouraged me to do Joy Classics. Podcast. Tara, fimtek, u durrot, u commission ma tajtna ġej. Ġejt fuq il-programm xi tidu iżjed. U mhux ħaniħu xejn ta' JD xi tidu iżjed. Fair. Għandu raġun. Mela rejdu grazzi kbira, thank you l-Joy sabiħ, fucking beautiful shit. Grazzi li xejbin, proset il-spooner li jgħat edinjati u ġi fucking kmin il-lum biex jara ċert li kollox, ok? Grazzi kbira l-ref, il-Matt Photography, guys, għandkom bżon xie affarijiet photography wise dejjem jitlu waraw il-Matt Photography, ħabib tagħna. Mario, prova ndaħħal Mario, tista' tiġi tiderna Mario ġdid. Le, ġdid fit-team, parti integrali fit-team ikolli najt ilek fit mana Mario mattejna tizomna maħnem positive vibes u fucking l-iktar wieħed mill-bnedmin, l-iktar organizzati li għatajtu jek għanna bżon xaħġa u għek ija l-organizational skills għax fedin vera batuti. Una nqas ADHD. Nqas ADHD għax xejbin, darba li rajtuħ, guys, ibda tarawħ ta' spiss. Mux l-ewel darba li rajtuħ, imma fuq il-programm iva, zin proper ek, għandu dimensja nalla pejjib xibni, nalla pejjib. U grazzi li l-ek sur imħallef. Grazzi li l-kom tal-li ġejtu d-dejqu li zobbi. Kiet tistenna fuq l-elezzjoni l-est? Good vibes? Good vibes, u xiex tal-Labor? Li ħat itla inti prim imħallef, la jazu li l-ek. Ma jazbu nix għal-mad. Iwaqqaw il-qorti bidda. Inxaqqawm il-kolonni bidda bil-Madunna. Kompli. Uncompli. Guys, l-ikbar grazzi però, grazzi li l-kom tal-jedina u tisseguna u tarawna. Ċekjaw il-socials tana kolla, YouTube, Facebook, Instagram, Spotify, kullimkien @bytobacon.com. Però, l-ikbar grazzi li l-ek ħabib tana J-Joy. Fucking pleasure as always. Thank you. L-ewel persuna, l-ewel guest tal-ġoġo tal-studio sabiħ, l-ewel guest tal-live show tal-ġismu ġdid. Tajbele? Oġobni. Inti diskat fa' aħilna spuni emmi. Weħel, nesa. Insomma, grazzi li l-kom raħna darba li ġeja, J-Joy!